Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Merħba lura fir-razzetta Zizi, għawx ġurnata ħarġet illum kemm hu sabiħ it-temp. Kos, it-temp qisu l-emozzjoni li qed inħoss bħalissa, għax jiena ferħana. U t-temp ferħan ukoll. Istenna ma żomm waħda. Għaw donnu se jaqbad jissaħab u fis-sema issa m'għadux blu, il-kulur tas-sema sar gris. U la safar laqas baqgħu ipesbsu. Hawn isa ġejja x-xita. Kemm qamrieħ f'daqqa waħda il-marelli kif inbidel it-temp. Kos, it-temp qisu l-emozzjonijiet tagħna u ġvera. Għax aħna filli jkun hemm temp sabiħ u f'daqqa waħda l-ajru jsir gris u mirrieħu tibda x-xita. U ġvera. U aħna filli nkunu ferħanin. Imbagħad jabduna dwejjaq, u mbagħad inkunu rrabjati, u f'daqqa waħda nerġgħu nkunu ferħanin. Meta jkun temp sabiħ, Nunu jħobb imur passiġġata. Zizi qed tilab bil-ballun quddiem ir-razzett. F'daqqa waħda Zizi tinduna li s-sema qed jintela kollu sħab gris. Is-sema m'għadux blu, imma sar gris. Donnu ġejja x-xita. Zizi malar tibda tinkwieta l-ħabib tagħha Nunu. Jekk tagħmel ix-xita, Nunu se jispiċċa jixxarrab. Zizi, inkwetata, tirkeb ir-rota tagħha u titlaq biex tfittex lil Nunu. Zizi qed issuq fil-kampanja. Hawn is-sema blu, mhux biss ħab gris bħalma kien fuq ir-razzett tagħna. Ara fejn hu Nunu? Nunu qiegħed bil-qiegħda b'mod trankwill bil-kitarra f'ħoġru. Arah kemm hu seren. Zizi qed tieħu pjaċir li lemħet lil Nunu. L-inkwiet ta' Zizi malajr jibda jisparixxi u Zizi bħal Nunu qed tħossha kalma. Nunu jaf li meta nħossuna nkwitati nistgħu nieħdu nifs fil-font, ngħaddu daqsxejn ħin fuq il-ħaxix jew nisimgħu xi ftit mużika sabiħa u nħossuna aħjar. Tfal, għal-bidu, Zizi kienet inkwetata. Il-kulur ta' meta nkunu nkwetati huwa gris bħas-sema
meta tkun ser tagħmel ix-xita, ma jibqax blu u sabiħ, jiġi gris. Imma mbagħad Zizi meta ltaqet ma' Nunu qalb in-natura taħt dik is-siġra kollha wera aħdar titħossha ħafna iktar kalma. U l-aħdar ifakkarna f'affarijiet kalmi. X'hemm aħdar fin-natura? Il-ħaxix, is-siġar, il-weraq u kemm hu sabiħ meta nkunu kalmi u ferħanin. Għandi logħba salikom, ejdu li ftit x'emozzjoni nħoss meta rrid nilab imma qatt fadalli xi xogħol tad-dar xinlesti. Ekku, inħossni kemm xejn irrabjata u ġvera ma allura x'nista' nagħmel għajt. Kollox għandu l-ħin tiegħu, l-aħjar ikun li ma naħlix ħin infittex inlesti x-xogħol tad-dar ħalli wara nkun nista' nilab u nieħu pjaċir kemm irrid. Zizi u Nunu għaddejjin idoqqu u jkantaw flimkien waqt li mexjin lura lejn ir-razzett. Zizi u Nunu jilmħu lil Meme. Meme tidher inkwetata. Meme qed tgħidilhom li għandha 4 kannestri mimlijin ħaxix, imma hi tista' ġġorr 2 biss. It-tnejn l-oħra ma tafx kif se ġġorrhom lura lejn ir-razzett u qed tinkwieta li se jirħaq isir il-ħin u baba ma tkunx tista' tipprepara l-ikel ta' nofsinhar fil-ħin. Issa x'ser jaqbdu jagħmlu tajt? Zizi u Nunu jibdaw jaħsbu ftit. Mela hemm 4 kannestri u Meme tista' ġġorr 2 minnhom. Jifdal 2 oħra. Zizi u Nunu joffru li jġorru kannestru kull wieħed għax il-ħbieb jgħinu lil xulxin. Kemm qed tieħu gost Meme bl-għajnuna ta' Zizi u Nunu? L-inkwiet li kellha malajr sparixxa fix-xejn. Jekk xi darba tħossok imħasseb, imdejja jew xi daqsxejn irrabjat, ftakar. Hu nifs twil fil-font. Għamel xi ħaġa li toġbok jew itlob lil xi ħadd jgħinek kif għamlet Meme. Meme sabet ferħ u kuraġġ bis-saħħa tal-ħbieb tagħha. Narakom tfal. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.